Mulej, nil-għawkom eżiz aħwa, telespettaturi ta' YouTube, Facebook u televizjoni. Nil-għawkom għal serata oħra ġewwa River of Love. Lestu l-Bibja u ejja u nitolbu fl-imkien biex il-mulej jiftħilna qalbna u ħsibijietna u moħħna biex nilqgħu il-kelma tiegħu. Misri Qaddis, ringrazzjawk tal-kelma tiegħek. Mulej, grazzi li inti għajjimtni u sejjaħtli biex inkun ta' vuċi u ta' xhieda f'dawn iż-żminijiet. Salvajtni, dliktni, sejjaħtli, għażiltni. U mulej grazzi li l-pjan tiegħek fuq ħajti u għalest u li jiena nwettqu bil-grazzja tiegħek. Kellimni llum bil-kelma qaddisa tiegħek u għamel mulej li l-kelma tiegħek tiġi issiġillata f'qalbi biex bil-grazzja tiegħek u l-qawwa tal-Ispiritu Santu jiena ngħixha f'isem Ġesu Kristu. Amen. Mor fi ktieb ta' Mattew kapitlu 24. Illum ħa nitkellem fuq xi ħaġa li għandha x'taqsam mal-aħħar ta' żminijiet. Ħa naqralkom xi passaġġi u ħa nixxerja magħkom xi ħsibiet fuq minħabba żminijiet li qed ngħixu. Fl-ispirtu tiegħi l-mulej riċenti poġġieli xi ħaġa riflessjoni li qatt ma ħsibta qabel u l-Bibja bħalma ħanaraw hemm ħafna sinjali li Ġesu jitkellem fuqhom li jibdew isiru, jibdew jiżdiedu, però hemm sinjal partikolari li taħt dan is-sinjal il-miġġa ta' Ġesu tkun ċara li hija ħafna qrib. U li l-ġudizzju fuq id-dinja jkun ħafna qrib. Ħafna mid-drabi jekk inti kellek issaqsi persuna anka Kristjanu anka ħafna li jaqraw il-kelma, jgħidulek u ma jkunux żbaljati, jgħidulek li waħda mis-sinjali hija terremoti. Taf kemm hawn terremoti madwarna kontinwu fid-dinja aħwa? U nixtieq ngħid b'mod pubbliku li hija biss il-grazzja vera letterali tal-mulej li jiena u inti għadna ħajjin. Għax taħt Malta jekk l-art ta' taħtna tieħu naqra nifs, hemm qasma bejn Malta u Sqalija li jekk tiċċaqlaq ħarira Paċeville isir verament fil-paċi. Għax ma jibqgħux iktar barjiet, perverżjonijiet, u mhux Paċeville biss, mbagħad isir Deadville. Ċimiterju ssir Malta kollha. Jekk din il-qasma li hemm fl-art taħt bejn Malta u Sqalija tiċċaqlaq daqsxejn aħwa. Jiena tgħidli ma nafx kemm minnkom taħsbu għadi, ġieli għaddidilkom minn raskom? Hawn xi ħadd minnkom onestament għaddidilkom dan il-ħsieb minn raskom. Minn sala kważi mimlija llejla, bil-grazzja tal-Alla, 4 min nies għaddidilhom. Mhux għaddejlkom isir terremot normali da. Just il-qasma li hemm taħt l-art, taħt il-baħar bejn Malta bejn Malta u Sqalija. Jekk jirtot Malta vera. Ftakar il-bini ta' Malta huwa ġebla fuq ġebla. Mhumiex jiġifieri ħitan solid, ġebla fuq ġebla. U hija l-ħnina bistalla li għadna wifqin. Però ħa nagħmel profesija llejla u jien xjien irrelevanti quddiem il-mulej fis-sens għalikom irrelevanti. Għax wara kollox irid nagħti renda kont. Però jekk il-mulej verament sejjaħli dak li sejjaħli biex nkun u msejjaħ u nopera fih, nemmen li ġejja xejkjatura fuq pajjiżna. U qed toqrob. U ħa nagħmel profesija issa stess. L-ewwel nett ħa nitlob imma. Misri Qaddis jiena numilja ruħi quddiemek. Inti taf, jiena naf, u l-kol kemm aħna nafu li aħna mulej jien mingħajrek minn xejn. Anka trab li jien magħmul minnu
Mulej qaddis minnek ġej u lura minnek lura lejn l-art jerġa' jmut. U ruħi biss terġa' tiġi għandek mulej. Abba missier. Ma rridx nitkellem bi preżunzjoni, imma rrid nitkellem bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u għall-glorja tiegħek. U biex dawk li għandhom widnejn biex jisimgħu u qalbhom immejl għalejk jisimgħu dak li int fl-imħabba kbira tiegħek qed twissi lill-poplu bih li int tant ħabbej. Għad il-grazzja għal dawk kollha li jisimgħu. Ikollhom widen. Mulej il-koll kemm aħna ibda minni. Mulej qaddis. F'isem Kristu. Jekk din il-liġi tal-ugwaljanza tgħaddi, ġej terremot fuq Malta. Malta ħatiġi xxekkjata. U jiżdiedu d-diżastri naturali fuq pajjiżna. Għal dawk li intom ma smajtux, il-liġi tal-ugwaljanza hija l-iktar liġi sissa li Malta rat fl-istorja tagħha perversa, disgustanti u tar-rimettar. Talla tar-rimettar, talla. Mhux tal-bniedem. U nwissi il-dan il-poplu biex ma jaħdux l-ewwel affarijiet for granted. Kemm il-darba qedtilkom affarijiet li ħajġru u ġraw. Qedtilkom ftit xi 3 ġimgħat ilu fuq rigward li għad irid niġu f'pajjiżna fejn ma jaċċettawx flus. Illum rajt restorant fejn poġġa notice fuq ir-restorant tiegħu f'Malta, mhux fiċ-Ċina. Ma naċċettawx cash. Qegħdin fi żmien fejn għandna nies li mhux biss telqu l-Alla f'pajjiżna imma li joboduh lil-Alla. Għandna mexxejja f'pajjiżna li lil-Alla joboduh. Għandna wkoll mexxejja f'pajjiżna, u mhux qed nitkellem politikament, li għalkemm jħobbu lil-Alla b'ċertu punt, jew sa ċertu livell, però għax huma ħajġakkjati bil-biża' jista' jkun ukoll medda mhumiex jaċevolaw il-Alla imma jaċevolaw lill-Alla li ieħor jismu Euros. Għax il-liġijiet li jridu jgħaddu f'pajjiżna minħabba l-flus. U hemm ħafna msiken spiritualment, imsiken għaliex? Għax ġejjin minn kamp fejn huma nies imkisra, broken. U minn għalihom li l-gvern, jew l-awtorità, jew t-tmexxija ta' pajjiżna qed jagħmilhom pjaċir. Ma kull ma jagħmilhom qed jużhom bħal pupazz. Ix-xitan ma jagħmel xejn għal xejn u ma jagħmel xejn għax jitħassrek jew għax jixtieq jgħinek. Ix-xitan irid jisraqlek kollox, ħajtek, ruħek, flusek, l-identità tiegħek u hekk qed jiġri f'pajjiżna. Pajjiżna qed tiġi meħuda bħal meta barri jaqbduh minn imnieħru u jġbduh, qed tiġi meħuda biex isir pajjiż bla ruħ, bla identità, bla dinjità, bla spiritwalità, pajjiż mitluf. Skont profeta tal-Mulej li ġi anka f'din il-Knisja xi 6 snin ilu xi ħaġa qal li Malta hija Sodom u Gomorra. Jekk dawn il-liġijiet jidħlu, issir għar minn Sodom u Gomorra. Għax imbagħad dak li huwa pervers isir liġi. Isir liġi ġifieri li mhux biss tollerabbli imma jiġi ċċelebrat. Hemm differenza bejn nittollera u niċċelebra. Bħala Kristjan nittollera lil kulħadd imma ma niċċelebrax l-istili ta' ħajti ta' kulħadd. Ta' ħajji ta' kulħadd. Imma din il-liġi ħad tagħmel hija li lilek ħad tisforzak biex tiċċelebra dak li huwa pervers.
u mhumiex qed jiġġieldu għad-drittijiet tagħhom dawk issa ħaduhom. Issa qed jiġġieldu biex jieħdu d-drittijiet tiegħu. Wake up, Malta. Wake up. Nemmen li fi żmien li ġej Malta titgħaddi minn qarar kbar u anke jintilfu l-ħajjiet u jiġġarfu binjiet. Xi ħajkun hemm nies li ħajjgħidu dawn huma kollha affett tan-natura. Però ħanfakkarkom il-bniedem li huwa għami u mitluf dak li għadem għal Alla dejjem jgħidulu jwaħħlu fin-natura. Jekk Alla jwissi li jiena nibgħat terremot, ħajjgħidu dik għax min-natura. Jekk Alla jwissi li jinfetħu l-artijiet u joħroġ vulkan minnu dik hija n-natura. Imma Alla jinqedda bin-natura għax in-natura qiegħda hemmhekk biex taqdi l-iskop tal-Alla. Qed tifhmu? Jekk inti ma tismax bis-sewwa, ikollok tisma' bid-dinewwa. U tħabbix rasek għax jekk inti vera tal-mulej jiena nemmen li l-poplu tal-Alla huwa protett. Amen? Aħna mhux qed ngħidu għalina, qed ngħidu għad-dinja. Amen? Biex intom tkunu tafu madwar 3 darbiet kelli ħolm profetiku. Mhux 3 darbiet, ħafna drabi kelli ħolm profetiku. Ġili kelli ħolm li ma kienx profetiku, kienet għax il-pizza baqgħet li fuq l-istonku. Ma kien xejn minn Alla ġifieri. Sewwa jew kilt xi ruxmata tew qabel ma norqod għatex kif qalleb l-istonku. Vera. Ma 3 darbiet partikolari ħanidkom il-ħolma li kelli eżatt. Isimgħuni, li ġejja fuq Malta. Ġejja fuq Malta. Kelli ħolma li rajtni fuq bini oli, però mhux bini, xejdulu irdum oli. U jekk minn se żball fil-ħolma f'waħda minnhom kont lejn naħa ta' ħaddingli. U jiena qiegħed fl-irdum hekk u fuq l-oli u qed nara minn hemm ġejja mewġa kbira tant kbira li l-Malta mhux kaxkarata. Dan. Mhux tkaxkara u lil ma jdur mal-wedin hekk jew mal-bini taffiġġa u tarraqqa. Il-mewġa fil-ħolma 3 darbi kelli dil-ħolma. U kien hemm bosta nies li kellhom dan il-ħolm jew simili. Kemm minnkom kellkom ħolma ta' mewġa u jdejkom mewġ kbir fuq Malta. Mewġ ġej fuq kbir Malta. Żommu jdejkom molija għax ovvjament fil-kamra mhux qed jarakom. Hawnhekk għandna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ir-ruħ f'din il-komunità tal-lejla kellhom ħolm fuq mewġ ġej fuq Malta. Il-mewġa jekk kliku għajna ma' sumudinija għajna sumudinija l-ola binja f'Malta. Immaġinaw, just eżempju. Il-mewġa ma kienx ekkda, il-mewġa kienet ekkada. Kbira. U Alla ħajġġudika u diġà beda jiġġudika. Ħanejda ċaru tont. Tgħid li joqgħod attent, pastor, x'ngħid. Iva noqgħod attent x'ngħid li ma jmux Alla jiġġudikani. Il-bniedem diġà ġġudikani. Anke inti tittoqgħod attent x'tgħid. Jew toġob l-Alla, jew toġob il-bniedem. Mhux il-pastor biss irid joqgħod attent x'jgħid. Anke inti tittoqgħod attent x'tgħid. U inti tittoqgħod attent x'tikteb fuq Facebook. Vera ċertu nies xi kultant jikbu affarijiet għax huma boloħ, mhux għax huma ħażina, għax huma boloħ. Sewwa, imma wise up. Imma il-mulej fi profesija li jagħmel li l-mulej għamel fuq pajjiżna
li jien kont preżenti għalija. Barra minn Malta, by the way, mhux Malta saret di. Il-mulej qal li min imexxi lil pajjiżna bħalissa jobodu lil Alla. Mhux m'għandhomx l-Alla. Qal joboduh lil Alla. U qal ukoll li Alla ħajġib skossjatura fuq pajjiżna. And it will be done suddenly. A sudden shaking. Jekk intom taraw l-news, inqas minn madwar senilu beda shaking bir fuq pajjiżna. U għadu għaddej għadu mhux lest. U potenzi kbar waqgħu u ħa jitkellem ċar għax waqqagħhom Alla. Imma l-kbira ġej. ħalli l-bniedem jinsa, il-bniedem li jinsa imma forsi fil-ħnina tiegħu għax Alla anke fil-ġudizzju għandu ħnina. Jiftakar li l-bniedem mhuwiex Alla, anke jekk jisejħulek is-Salvatur ta' Malta, m'intix Alla. Taf x'inti int? Biċċa ħmieġ, biċċa kakka, bħal tad-dubbien. Għandek valur int biss jekk inti lil Alla kapaċi tgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Hemmhekk ikollok il-valur għax imbagħad huwa l-kreazzjoni meta ssejjaħ il-kreatur. Ma meta l-kreazzjoni tibda taħseb li hija Alla jafġek. Tgħidli ma pastor imma dak mhux l-Alla tat-Testament il-qadim. Le, dak l-Alla tal-Atti tal-Apostli. Meta l-grazzja kienet qed tibrilla u Alla qatel nies. Jiena nemmen li Alla jgħadu joqtol in-nies illum. Però nemmen li anke lil min joqtol ikun ilu jwessihom, Ikun ilu jwessihom. Raġel, persuna li mietet falta, mhux mietet, jiddispjaċini ngħid, sfortunatament. Ġiet maqtula. Madwar 10 snin ilu kont evanġelizzajtilha fuq il-mulej. Miljonarju. Inti ma tkunx taf x'qed jagħmel il-mulej. Inti taf jekk jiena tlabx ma' nies li huma fil-potenza u fil-poter. Sa din il-ġimgħa stess, satej sħaħ ma' bniedem influenti ħafna f'dan il-pajjiż, fil-Parlament. U talab miegħi. U tkellimna. Jekk jien messaġġier tal-Alla, jekk jiena midluk minn Alla, issa inti tista' tgħidli baħnan, balalu, brainwashed, no problem. God bless you too. Xtejt int fuqi ma jagħmel l-ebda differenza bejni u bejn Alla. Imma xejn Alla fuqhom jagħmel id-differenza bejni u bejni. U l-istess għalikom, mhux għall-pastor biss, l-istess għalik. M'għandix jiena ovvjament bħala bniedem għandi d-djufijiet tiegħi, challenges tiegħi bħal kulħadd. Imma ngħix fil-biża' tal-Alla. U ngħix fil-mħabba tal-Alla, u ngħix fil-grazzja tal-Alla. Imma hemm affarijiet li jiena nabborri. U ma tistax tħobbhom jekk tħobb l-Alla. Amen? Mattew 24, vers 3, kif kienu qegħdin fuq il-għolja taż-żebbuġ, id-dixxipli resqu jistaqsuh rasu rashom. Darba xi ħadd qal pastors korretan għax il-lejla il-messaġġ huwa everywhere where the spirit wants. Darba xi ħadd saqsini kont l-Amerika. Għalli fejn hu l-iktar post safe li nista' ngħix fid-dinja? Għalli għax jekk immur l-Afrika hemmhekk kien periklu, jekk immur l-Indja hemmhekk fejn hu l-iktar safe? Fejn hu l-iktar safe biex nevanġelizza għax nibża? L-iktar safe taf fejn?
fejn Alla jridek eżel. Fejn taf li Alla poġġik, hemmhekk l-iktar sej. Għax jekk Alla għallek idħol fil-forn u Alla għallek hemmhekk l-iktar sej. Alla l-iktar post sejf tiegħek huwa fejn Alla għallek biex tkun. L-iktar post sejf tiegħek huwa fejn Alla ħawlek ukoll, ħanejda wkoll minn dal-punt ukoll. Jekk ma tagħmellek ma taffettwalek is-salvazzjoni, taffettwalek il-promozzjoni tiegħek fis-seltna. Ħataffettwalek il-finanzi fil-ħajja tiegħek. Ħataffettwalek il-familji u daw rajthom kontinwament quddiem għajnejja. Għax Alla l-affarijiet Alla huma qaddisa, mhux tal-karnival. Jiena l-affarijiet tas-salta nħodhom bis-serjetà. U tafu li nħobb indaħħaq u xi kultant jgħidu li inti kollok dak u kollok ġajt, imma meta nitkellem sejjew bħalma walidi. Xi kultant indur magħhom naqbes fuqhom u nikkollhom u nikdimhom u nannaqhom u nafashom. U xi kultant jekk ngħidlek kelma kull għadma fil-ġismek jitried. Ara kemm jinżaj, imma ndimostri ġa fija kbir. Jiena żgħir minn barra, ma minn ġewwa hemm il-jum tat-tribun ta' Ġuda. Naf xi ħud jgħidli postru! Meta int għandek il-ġgant mostri kien jgħidulhom ġganti. Il-ġgant, mhux ġgant jgħid ġa fija. U ġgant jgħid ġa fija. Let him loose. Amen. Alleluja. Ejdilna dan meta ħajġri għalulu. U x'ikun is-sinjal tal-miġġa tiegħek u dan it-tmiem tad-dinja? U Ġesu ġibhom ara u ħadd ma jqarraq bikom. Għax ħadd ma jiġi, għax ħadd jiġu ħafna fismi u jgħidu jien hu l-Messija u jqarqu b'ħafna nies. Qatt tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u xnijat tal-gwerer, iftħu għajnejkom u titħawdu xejn. Għax dan jeħtieġ li jiġri. Imma għadu mhuwiex it-tmiem, bħalissa ma nafx kemm il-gwerra madwar id-dinja. Għawra x'ma ta' gwerra madwar id-dinja bħalissa. Għax għati ġens kontra ġens u salta kontra nantna u jkun għaw ġo kbir u l-art teżżes bħafna bnadni. Jekk intom ma nafx jekk tagħtux każ imma it-teżżis madwar l-art qed jiżdied. Imma hemm raġuni għaliex qed jiżdied. La minħabba t-temperatura għax qed jiksaħ u għax qed tisħon id-dinja, sewwa mhux għalhekk qed jiżdiedu it-teżżisiet. Dan kollu jkun il-bidu ta' dbatija kbira, imbagħad jagħtukom fid-dejn min iħabbatkom u joqtolkom u l-ġnus kollha jsiru jogħbodukom minħabba fis-ismi. Iktar ma jgħaddi żmien iktar il-ġnus qed jogħbodu l-Knisja u l-poplu tal-Alla. U jkun hemm ħafna li jitfixklu jew jieħdu għalihom jew jiġu offenduti tfisser dik, li jittradixxu lil xulxin u jinbagħdu bejniethom. What a pity. Iqumu bosta profeti folot u jqarqu b'ħafna nies. U joktor il-ħażen u għalhekk l-imħabba u dik l-imħabba hija l-imħabba tal-Kristjani, l-imħabba tal-Alla. Tibret f'ħafna nies. Kemm hawn Kristjani, kemm naf Kristjani li għammidna aħna. Taf li aħna River of Love kważi għammidna madwar 2000 Kristjan. Mhux qed nott il-5,000 l-oħra li ġew River of Love. Tgħidli kif taf kemm ġew? Għax aħna għandna il-karti, nagħmluhom ismijiet. Nkunu nafu kemm ġew bew ieħor. Joktor il-ħażen u għalhekk li mħabba tibret b'ħafna imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar isalva. Mela, sena ftit, ħalli neħħilkom it-teorija falsa one saved, always saved. Biex tibqa' salv, tibqa' fidi. Għal dawk li għalmu one saved, always saved. Imkien ma tgħid il-bibek. You can have eternal life, yes. And I do have eternal security. But I must remain faithful. Because when you arrive before God, if you arrive before God, xħajjile, fil-passaġġ ta' wara, ħajtkellem fuq talenti. Well done, my good and faithful. Mela inti biex tidħol fis-salta tibqa' faithful. Mimli bil-fidi. Odu attenti intom li tagħmlu deċiżjonijiet bil-biża'. Bil-fidi.
Irridu nibqgħu mimlin bil-fidi, fidili sal-aħħar. U tkun taf kemm inti fidil meta tiġi ċċalenġjat, mhux meta ngħidu praise the Lord. Hemmhekk tkun taf kemm int fidil, meta l-pastor jgħidlek xi ħaġa jifisslek il-kallu. Jekk mhux il-pastor il-mara tiegħu, jekk mhux il-mara tiegħu xi oħt jew fil-fellowship. Dan l-Evanġelu tas-saltna jixxandar fid-dinja kollha biex in-nies kollha jkollhom xhieda mbagħad jiġi tmiem. Malta mbagħad taraw il-profanazzjoni u l-ħerba fit-tempju. Meta mbagħad taraw il-profanazzjoni u l-ħerba fit-tempju, dik ħanabbiża. Halleluja. Morru fit-tieni Timotju issa. Tieni Timotju kapitlu 3. U mbagħad ħammur fi-ktieb ta' Ġuda. Jehuda. Dan għandek tkun taf Pawlo jitkellem. Isimgħuni aħwan, kelli ħsieb illum waqt li qed nadoraw il-mulej għaddel ħsieb minn moħħi. Kemm minnkom tixtiequ tkunu bħal il-Knisja tal-Atti tal-Apostli? Ħa nerġa' nsaqsikom di. Għadu attenti għax il-mulej jarakom dak li tollu jdejkom. Kemm minnkom tixtiequ nkunu bħal Kristjani tal-ewwel Knisja tal-Apostli għal idejkom? Mhux kulħadd qed jolli idej. Ħanerġa' nsaqsikom it-tielet darba. Kemm minnkom verament tixtiequ li nkunu bħal Knisja tal-Apostli? Mela lessu ruħhom għal persekuzzjoni. Naf li mhux minnkom mhux kulħadd qed iġabġab mill-qalb. Le mhix xi ħaġa sabiħa. Imma d-dawl fejn iridu jiddi qalbi. Il-glorja tal-aħħar tempju ħad tkun ħafna ikbar minn tal-ewwel fejn tida tempju. Quddiem il-God TV? Thank God for God TV. Imma l-glorja tidher iktar ma d-dlam jikber, iktar il-glorja tikber. We are not the underdog. Hallelujah. We are above every dog in Jesus' name. Amen. Amen. Imma l-biċċa xogħol hija di. Li aħna rridu nkunu verament qed nimxu mal-mulej. Nkunu ħaġa waħda miegħu, inti ma tiżbaljax, ma jekk tiżbalja, Alla jaf li nisbaljaw għalhekk għalinna intom jekk intom tiżbaljaw, jekk intom tagħmlu dnub mela stqardnu bekk il-mulej għax huwa fudilu ġust li jaħfilek nubitek u jaħsek minn kull ħażin. Jaf. Ovvjament ma nistax ngħidu li aħna ngħixu fil-ħmiċ u jiena tal-mulej għax ma nistax ngħidu li ma nistax isiru. Imma li l-bniem tal-Alla jiżbalja mela ma jiżbaljax. Imma għodu attenti għax il-mulej jara dejjem il-qalb. Qed tifhmu? Ftakar fil-dik il-parabola li għamilt xarajn nitkellem fuqha kull weekend. Li ben il-ħali kellu ħuħ. L-iktar bniedem li kien backslidden mhux dak li dalaq il-barra, dak li baqa kien għaddu ġewwa. Mhux qed niġġustifika dak li kien barra. Just faċli nara id-dnub ta' wieħed li pereżempju għax mara droga u għax qed ipejjeb. Mhux qed niġġustifika la droga u laqqas is-sigaret. Jew għax jinnaf marma waħda jew għax maret ma' wieħed. Mhux qed niġġustifika xejn minn da. Jekk żbaljajt, erġa' lura lejn dar il-missier. Fejn ħajlqek bidejh miftuħa. Imma qogħdu attenti intom big brothers. Li meta taraw l-aħwa lura lejn ġelmulej, tilqawhom u tanquhom miegħek. Mux tajt issa daġi, di issa ġid. Ara ma jinfittilek xaddilek jħsib, għaxseb għara tajdilu. Amen. Vers 1, dan għandek kun taf li l-axħar ta' dinja jkun żmien ibes. Jekk aħna qegħdin fl-axħar ta' dinja, jekk jiena mhux qed ngħidlek, jiena ma nemminx li propju ġej ġesu għada sek jiġi praise God, I said, I was wrong. Imma nemmen li qed noqorbu għall-aħħar ta' żminijiet għax iż-żmien qed isiru iktar u iktar diffiċli. Issa jiena wkoll nemmen għax l-Iskrittura ma tgħidlekx neċessarjament id-dinja kollha, tgħidlek ħafna nazzjonijiet. Jiena nemmen li Malta baqala ċans. Jiena nemmen li għad baqalna ċans li dan il-pajjiż indawruh lejn Alla.
Għadni ma qtax qalbi ta' seda kien hemm Hitler qed jidrenja għalkemm ma tantx hemm differenza llum il-ġurnata. Għax bil-liġi tal-ugwaljanza bħal Hitler jridu jġibuna dittatura. Ara ma tistax titkellem, ma tistax tgħid li taħseb intu, ma tistax taħseb li trid naħsbu għalik aħna. X'tallem il-libnek, jaħna ngħidulek aħna fejn titkellem u xi titkellem u kif titkellem ngħidulek aħna dak x'tiġi. Hitler. Dittatorja. Imma x'aħna għandna nies li suppost Kristjani imma l-Alla tagħhom għamluh il-kap tal-partit. Jew il-Prim Ministru b'kull rispett li wieħed ikun. Sewwa. Jekk inti tħalli l-politika tifirdak mill-Knisja, inti l-Alla qatt ma tqajt miegħu. Jiena nemmen li kull Kristjan għandu dmir li jivvota. Tarmiħx il-vot. Imma ra ma tħallix il-politika tiegħek. Tifirdak minn ħutek. Għax id-demm qatt ma jsir sem u qed nirreferi għad-demm ta' Kristu. Mhux ta' nanna u nannu. Id-demm ta' Kristu li għadna l-Labor u laqas in-Nazzjonalisti għalhom it-tnejn b'kull rispett inħobbhom. Għaskem jamlu li ċuċati li daqskem jaqlaw li l-ħamma b'daqzi. Għaw minkom ħali? Issa ħallas l-ikte. Wara nħallas l-ikte. Jow kafe. Le, ma tħallix għat il-politika tiġi bejnek u bejla, u bej il-mulej, u bejnek u bej ħutek. Il-ħuka tiħi dritta jinfeta l-mineri. Mandu dritt. Jina nemmen li għandek tivvota, ivvota biħsib, tivvota xax inti dejjem kont l-istess kulur tamma. Ivvota biħsib. U jekk ma ssibx fiż-żewġ partiti kbar. Tnejli pratikament l-unika tnejli jem. Ara jkun hemmx kandidati ġodda, jkun hemmx kandidati li kellhom ċerti valuri, ma jkunu forsi f'partiti żgħar. Why not? Amen, insomma, dak xi ħaġa oħra, mhux ħadd affettwa lek is-salvazzjoni, imma anyway, just to mention it. Il-bnedmin vers 2 jingħataw għall-imħabba tagħhom infushom u tal-flus. Aħwa. Meta inti għandek gvernijiet iridu jgħaddu liġijiet, inta b'taħsbu because they really care about the LGBT community. They're just puppets, Albi, in the hands of the enemy. It's all about money. Money. U inti taħseb għax minn msiken jitħassu l-dawk li huma fuq id-dajsa ta' tafsil baqa. Inti taħseb li hekk għax għandna tant għandna qalbna kbira aħna l-Malti. Inti taħseb mħabba feh. Money, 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 what's so funny? It's a rich man's world. It's about money. It's about money. But the God of money is going to come down in Jesus' name. Il-bnedmin jingħataw għall-imħabba tagħhom infushom u tal-flus. Faħħarin, supervi, dajja, ma jisimgħux mill-ġenituri. Bla gratitudni, bla tjieba, bla qalb, bla ħnina, blaba, bla razan, kifra, bla mħabba tajjeb, tradituri, bla ħsieb, minn fuħħa bihom infushom. I do not celebrate pride. Never will as a true Christian. Issa morejt il-Alla ta' come and celebrate pride. Of no kind. Whether it's Christian pride, whether it's an ethnic pride, whether it's color pride, whether it's sexual pride, all pride
marches you to hell. Next month is Humility Month. Kama minnkom ħamorru namlu il-Humility March. Ġejjin għal-Humility March? 4 minnis ġejjin. 4 biss għanna għom li għaw. Unistiednu l-dawk li marru l-Pride March. ħanera kumiex kapaċi jek forsi wara jindmu jisiru li. Li kiku ma kienieċ imħabba l-flus. U veru għax jimportawhom, għax kieku jimportom li jatant jemnu fl-ugwaljanza, missom ġew March for Jesus, jina stedintom. Ma ma kien hemmx flus għal March for Jesus. Mhux jiġu jagħmlu hemm. Għal dak ta' fuq it-televiġin li rqiq. Hemmhekk m'hemmx ħobsejja. Mara tal-LGBT dawk iġibu miljuni. Dawk nimmarċjaw magħhom mill-vot hija. Kapix? Nies li jitqu jiġħdu l-qawwa ta' tjieba minkejja li minn barra jagħmluha ta' tajbin. Nies bħal daw aħrabhom għax fosthom hemm xi wħud li jindisu fil-familja u jaħkmu taħt idejhom nisa msejkna mobbija bid-nubietu mkaxkra minn kull xorta ta' xewqat li dejjem lesti biex jagħmlu jitalmu li dejjem lesti biex jitalmu. Imma laqat ma jiseħħilhom jaslu biex jarfu il-verità. Il-verità hija persuna. Morru fi ktieb ta' Ġuda. Jude. Smajtu bil-istorja ta' Sodoma u Gomorra. Kikonna ċans naqrawa malajr. Naħseb konna ċans. Sodoma u Gomorra kien hemm dbaħrit. Naħseb minn hemm beda l-kunċett ta' paċe vil. ċoċata li jismu paċe vil. M'hemmx paċi. Għalla kemm illum il-ġurnata paċe vil hija ġust biċċa, issa saret Malta vil, x'Malta kollha saret hekk. Imma meta wasal aħna xi kultant naqraw storja fil-Bibja. U naħsbu llum il-mulej jitkellem. Dal-għodu tkellem u l-lejla tġudikaw. Il-mulej kun ilu jitkellem u jibgħat il-profeti tiegħu u jwissi u jitqu bihom u jinsultawhom u jikdbu kontra tagħhom u jagħmlu gazzetti kontra tagħhom biex iħammġuhom. Sewwa, ma mbagħad Alla jagħmilhom hekk. Ara n-natura. Infatti taf li n-natura wkoll tiddejja, in-natura tiddejja ta'. Il-Bibja tgħidlek in-natura ġiet suġġetta għas-saħħa tad-dnub tal-bniedem. In-natura wkoll qed tiddardar. Mhux il-Kristjani biss qed jiddardru, in-natura qed tiddardar. Qed titqalla natura, natura qed tiddardar. Bil-perverżjonijiet li jridu nagħmluhom leġijiet. Vers 1, Ġesu, Ġuda għaddejta Ġesu Kristu u hu ġagbu lil dawk li huma msejħin maħbubin minn Alla l-Missier għalikom mela, River of Love. U mħarsa għal Ġesu Kristu, mħarsa. Jalla jitkatru fuqkom il-ħnina slimu l-mħabba. Maħbubin, ħassejt ħerqa tassew kbira biex nikdbilkom dwar is-salvazzjoni tagħna għall-koll għax rajt li hemm kien meħtieġ nibatilkom kemm tejħalli nħeġġitkom tissiltu għal dik il-fidi li ngħatat darba għal dejjem fil-qaddisin. Għax fost nandisu xi wħud li sa minn żmien ilu kienu mniżlin minn qabel għal din il-kundanna
li jidru fuq xarabanku jiġi jgħidulek Alla jħobb il-varjetà. Għalhekk għamilhom gej, mara jħobb mara tħobb mara u raġel jħobb raġel. Assis Kattoliku hekk ġej. Idin fuq il-programm kollha ta' ħabbejtek tagħna kollha morru warawhom. Daw ma nies immarkati, il-Bibja tgħidlek huma il-kuxjenza tagħhom hija mmarkata bil-ħażin. Imma jitkellmu ħelu. Intom ġielin tajtu kliem ix-xitan u kliem Ġesu. Ġielin tajtu kliem ix-xitan. Taf li huwa Ġesu li jgħajjar lill-Farizej. Intu tajtu li x-xitan qatt ma jgħajjar. Taf li dak li aħna naħsbu ħellu u swit u gustus, ix-xitan ma jagħmlux. Huwa Ġesu li jgħajjara moqbra mbajda srib il-sin li fat missirkom id-demonju, nies li kundannati doppju, li għalikom hemm lest il-bellija tal-infernu u l-kundanna. Taf li klim Ġesu dak mhux klim ix-xitan. Ix-xitan jitkellem ħelu. Ġillina tajtu intom? Darba meta kont fuq xarabank jien, God bless xarabank, għax Alla xorta zaħta. Praise God, xorta zaħ. Niftakar kien hemm waħda tal-bliħ imma biex taraw kemm jaħdem ix-xitan kemm hu qarriq. Sewa, kien hemm waħda taqra xorti, medium, għalkemm kienet naqra extra large mhux ħażin, imma medium xorta waħda. Ma nafx għaliex extra large jgħidu la medium xorta. Ma msamma. Imma bis-serjetà, ta' x'għamlet? Lil-waħda Kristjana fuq il-pulptu, fuq il-panel, bdiet faħħara. Mhux maqdara da. Tfaħħara. Tgħidulhom di mara tajba, di mara tenkom. Fl-Atti tal-Apostli 16, 15, sa 18 issib. Mara mimlija bid-demonju, serp il-Bibja tgħidlek. Li bdiet tgħidulhom isimgħu għamil daw. Għax dawnu ma jxandrulkom il-triq tas-salvazzjoni. Dawnu ma triq, dawnu ma nistalla simgħuhom. U Pawlu jdur fuq għajdilha xitan oħroġ. Naħseb naħnejdilha hija River of Love. You will be surprised. Inti tista' tdaħħalha fil-pedamenti ta' moħħok kif Adam u Eva fil-glorja tal-Alla jiġu mqarqa. Fil-glorja tal-Alla kienu mqarqa daw fil-ġenna kienu mqarqa ta'. Fil-ġenna kienu mqarqa, mhux ġo Paċeville. Għaliex? Għax ix-xitan jitkellem kliem hello. Mbagħad għax int balalu għax il-pastorajja naqra jew għax ħadfek f'ximkien għax kont fl-iżball. Il-pastor da kif jitkellem għax kisirni. Ejja. Kissillek ligo. Mura raw kif titkellem Ġesu. Mura raw kif jitkellem Ġesu ma' knejjes fl-Apokalissi. Ġesu mhux il-bambin ta' li ħafna qattam siker Maltin isejħulu. Ġesu l-jun ta'. Ġesu re. U meta jitkellem ir-re dek. Alleluja. Grazzi kun infaħħar l-isem għaddis glorious, potentius, majestus ta' Ġesu Kristu ta' Nazzaret. Halleluja. Għax aħna fosna ndisu xi wħud li man semen żmien ilu kienu mniżlin għal qabel għal din il-kundanna, nisħżina li għalbu l-grazzja ta' Alla tagħna fiż-żina u jiġħdu lil Ġesu Kristu.
is-sit waħdini tagħna, il-mulej tagħna. Għad li intom ġasirtu tafu kollox darba l-dejjem nixtieq iżda nfakkarkom li l-mulej wara li salva l-poplu ta' mill-art tal-Eġittu da fit-Testament il-Ġdid u fil-grazzja. Hekk imbagħad eret lil dawk li ma jemnux u lil dawk l-anġli li ma beżawx għal postom u telqu mnejn Alla poġġihom. U ma żammhom marbuta għal dejjem f'qiegħ id-dlamijiet għal ħaq tal-jum il-kbir. U hekk ukoll ġralhom Sodom u Gomorra. Tafet jitkellem fuq żewġ sejjer differenti l-mulej hawn. X'inhu ma li sejjer waħda ta' meta l-anġli niżlu mis-sema u ħadu nisa ta' min il-bniedem. U mbagħad Alla qajret id-dinja bid-diluvju. U l-oħra Sodom u Gomorra, meta l-irġiel bdew jagħmlu mal-irġiel, in-nisa bdew jagħmlu man-nisa, u ma' tfal, u anke rridu jagħmlu ma' l-anġli. Risqina dak iż-żminijiet aħwa. Hemm punt fejn Alla jgħidlek enough. U aħna għandna ma' nies pajjiżna li lil dan il-pajjiż povru le ma timexxuh. Imma ħajjiġġudikhom Alla. F'isem Ġesu Kristu. Alla tal-grazzja u tal-ħnina. Għax ilhom li jisimgħu. Ilhom jisimgħu. U hekk ukoll ġralhom Sodoma u Gomorra u l-bliet madwarhom li bħalhom ingħataw għaż-żina. U ntelqu wara l-pjaċiri kontra n-natura. Mara almenu tmur ma' raġel, almenu naturali. Xorta dnub ta' barra miż-żwieġ, imma almenu natura. Meta daw l-affarijiet jibdew jiżdiedu, idħol fil-kamra ta' ġew ibda jitlob il-mulej qaddis għatin il-grazzja nibqa' fidillejk mulej. Saru eżempju għal kulħadd billi ħadu l-kastik tan-nar ta' dejjem. Hekk ukoll dawn il-bnedmin bit-taħwit tagħhom, it-tewdin tagħhom, xorta waħda qegħdin itebbaw il-ġisem jiġħdu l-awtorità ta' Alla. Jiġħdu l-awtorità ta' Alla. Iżda bilħu bil-ħlejja glorjużi, l-arkanġlu Mkiel meta ħada maċ-xitan u beda iħaqqaqa miegħu fuq il-ġisem ta' Mosè, ma wasalx biex jikkundanna biż-kliem ta' żebblieħ imma qallu ħajrażnek il-mulej. Dawn in-nies huma iżebilħu, in-nies imma iżebilħu. Praise the Lord, hallelujah, għaw xi gej. Daw in-nies qed iżebilħu b'dawk li huwa qaddis. Le jiena ma nieħux għalija, imma qgħod attenta x'Alla huwa qaddis. U Alla jieħu għalih. Grazzi tal-li għamiltu l-karattru, għamiltuni iktar famuż. Halleluja, u x-xitan lil min intom taqdu ħallas il-kontijiet. Inżebilħu ma' fajt qaddisa u nagħmlu liġi jekk jogħġbok. Imma dawn in-nies tiġix kelli tgħidli xejn. Tibgħat li l-ebda SMS u qasma Facebook. Tibgħat li xejn, mur tkellem Alla. Jekk inti ma tagħmilx fih ma dak li qed ngħid għalija għalik huwa kollu ħmerid, ma jiswix. Dawk in-nies imma jiżebilħu sansi dawk il-ħwejjeġ li ma jifhmux fihom. U dak kollu li jafuh minn natura bħal bejjem bladen jiswilhom għat-telfin. Ħażin għal-jom qabdru triq ta' Kajin għal daqsxejn ta' ħlas intelqu għal daq il-flus. Mħabba l-flus. Intelqu fl-iżbal ta' Belam u nqerdu bit-tixwix ta' Kora.
Dawn in-nies huma dbajja għalikom fil-laqgħat tagħkom għall-ikla tal-imħabba jixxalaw flimkien bla mistħija ifittxu lilhom infushom sħab bla xita u misjuqa mir-riħ siġar bla frott fit-tmiem il-ħarifa mejta għal darbtej imqaċta mill-eruq imwiċ liħ tal-baħar jitqalbu fir-rawa l-lajb tagħhom kwiekeb ġerrejja li għalihom hemm merfuqa is-swiet ta' dlamiet ta' dejjem. Xi wħud kontu minnkom bħalma konti malla ħedna lija u tani biżejjed melħ li nara. U jekk ma jkollokx il-melħ issa ħassir kolonna ta' melħ bħal mara tal-Lot. Kien għal dawn ukoll li Enok is-seba' wieħed wara Adam ħabbaru qal ara il-mulej ġejb l-eluf tal-anġa qdisa tiegħu biex jagħmel ħaq minn kulħadd u jikkundanna l-ħżina kollha għal kull xorta ta' ħażen li għamlu u għal kliem ibes kollu li qalu kontra tiegħu u l-midinbin ħżina. Imsieken dawk kollha li jgħidu kontra tiegħu jikdbu kontra tiegħi u jqasqsu jħammġu bil-gideb kontra tiegħu kontra nies oħra tal-anklus lilkom kollha jrid jiddu rent kont għalih. Mbagħad jgħidu praise the Lord u halleluja dak iż-żmien. Mbagħad inkun jien dak kien qed ngħid jien praise the Lord. Halleluja. My Redeemer lives. Halleluja. Dawn huma dawk li gergru li jisħtu xortihom jiġru wara l-ġibdiet koroħ tagħhom fommhom mimli ftaħiru jżielu bnies b'wiċċhom ħalli jiksbu xi ħaġa minnhom. Morru marċjawlhom. Kull ma intom ja ħasra. Għażet tiġu tafu li qed tiġu attużati bħala pupazzi ta' min irid il-poter u juża lilkom biex jasal hemm. ħammorru ħan ispiċċaw tieni naqa' mużika soft. Morru fi ktib ta' Ġenesi 19. Ħan qaralkom dal-passaġġ u nitolbu. Eżaż aħwa, Alla ġġudika d-dinja kemm il-darba. U Alla meta ġab id-duluvju u meta ġab eret il-Sodom u Gorra bin-nar, meta eret it-tempju, meta Alla ġġudika anka saħan sitra dynasty sħaħ, saltni sħaħ, tafu? Morru qraw, per eżempju, morru qraw, morru sibu jenna fil-History Channel fuq YouTube illum laqasan nebżon channel taqbadu jiddaħħala. Morru per eżempju Lost Civilizations, morru fiċċuhom. Kollha without fail they all were destroyed once perversion became the name of the game at the day. Perversion. Perversion will destroy this land. Every time perversion became permitted and celebrated, that nation is marked by God for fire. Morru studjawhom civilizations sħaħ. Morru għastanju. Jiġu meqruda l-Eġittu biex il-perversjoni. Meta Ruma imperjali li qed terġa' tiġi mibnija bil-profeta fals diġà jeżisti. Taf biex inqerdu kollha bil-perversjoni. Let me tell you something, brothers. Fil-Bibja hemm dak li Alla jsejjaħlu dnub u hemm dak li Alla jsejjaħlu moqżies. And there are things that the Bible says that God hates. Mbagħad hemm affarijiet li Alla qal I abhor it. Jiġifieri nabborrija. U jekk hemm affarijiet li Alla mhux jobod jabborri hija il-perversjoni. U taf għaliex f'kull pajjiż u dija ta' fuq il-programm ta' ħabbejtu kan ngħidilkom issa. Fejn jiżdiedu dawn l-affarijiet tiżdied l-attività diabolika. Ħafna. Daw minn Settembru issa, f'daw il-ġimgħa u nofs li bdew, illum qegħdin 12 ta' Settembru. F'Settembru kif qala f'Settembru, 4 familji differenti li ma jiġux River of Love ċempluli għalu li pastor, għax grazzi Muleja u Malta aħna marufin. Malta, River of Love mafuru. Taf għalix marufin aħna?
Mhux biex aħna radikali u aħna mimlin nar tal-Ispirtu. Aħna marrufin hawnhekk in-nies jinħelsu mix-xitan. Kontu tafu? Ara kemm aħna famużi fl-infern. Mhux tabsej il-mulej jobodna. Il-xitan jobodna, il-mulej ħobna. Il-mulej jobod daw l-affarijiet, il-mulej ħobna. Hawnhekk jiġi molli il-mulej, jiġi glorifikat il-mulej, jiġi adorat il-mulej. Amen. Meta x-xitan iħares lejk jgħidlek lilek nafek, jew jiġi jgħidlek le, dak le. Why? Il-mulej din il-grazzja u lilkom li nibqgħu umli. Aħna protetti aħwan, aħna midluka bid-dem qaddis ta' Kristu. Aħna mlibsa il-kurrazza talla, l-armatura talla. Fejn aħna nimxu jimxiju. Fejn aħna nitkellmu jitkellemu. Aħna mhux evanġeliċi aħna ta' Kristu. Bħal Kristu. Aħna nimitaw lil Kristu. Tibżax mhux qed ngħidilkom li wasalt. Għandi ħafna fejn naħdem. Imma fil-lat spirituali hija ma' Kristu. Ħaġa waħda mija. U ma niftaħarx fija, niftaħar biss fil-mulej. Amen. Grazzi mulej. Ma morru warawhom daw l-affarijiet. U taraw meta jinqered pajjiż. Ruma nqerdet. Meta inti l-apostli kienet ixandu l-Vanġelu, taf ma xiex intaqgħu l-apostli ma' prostituzzjoni ta' tfal tal-irġiel fit-tempji. U konta ngħidilkom li minn bidu ta' Settembru s'issa familji erba' differenti, mhux għax qabel ma kellix imma żdiedu. Ma nafx kif waħda f'ġimgħa, daw ftehmu kollha ċemplu li kombinazzjoni. Jiġi iċemplu li nies pastor qed nara spirtu d-dar. It-tifla qed tara spirtu d-dar, qed naraw l-ispirti. Xi ħadd ieħor pastor qed nisimgħu ħafna ħsejjes. Qed nisimgħu twerżiq fil-kamra minn ġejja kamra. Pastor xi ħadd ieħor qed naraw l-affarijiet itiru jiċċaqalqu, xi ħadd iqarbrilna xi ħaġa lejna, qed narawhom inbissathom le qed narawhom kollha. Dawn mhux affarijiet ta' reliġjon ta'. Daw affarijiet li qed jurina li hemm saltna ta' dlamijiet li tittaħkem dal-pajjiż u li tmexxija li għandna f'pajjiżna ta' issa governattiva qed tagħtihom il-liċenzja u qed tiktibha bħala liġi. Fejn jiżdiedu daw l-affarijiet dak il-pajjiż jiġi kkalpestat. Fejn jiżdiedu daw l-affarijiet dik l-art tiġi misħuta. Għalhekk inti xi kultant inti fejn għandek post li jkunu saru perverżjonijiet fih, jekk il-nies li hemmhekk ma jqogħdu hemmhekk ma jkunux imwildin minn ġdid, jibdew jesperjenzaw affarijiet diaboliċi. U dak il-post irid jiġi issa konsagrat. Din hija l-ħajja u żmien li qed ngħixu fiha aħna. Ġenesi kapitlu 19. Ejja naqrawha malajr, naqrawha flimkien. Aħna għaddejjin nagħmilkom highlights. Iż-żewġ anġli waslu Sodom fil-għaxija. Daw kienu żewġ anġli li ġew u niżlu mal-art u jibdew jaraw x'inhu jsir. U Lot kien qiegħed fil-bib ta' Sodoma. Malli Lot rom qamu mar jilqagħhom u nxteħħet wiċċu fl-art qudiemhom u qalhom ara sidin tiegħi. Jekk joġobkom duru lejn id-dar tal-qaddej tagħkom. Għaddu l-lejl hemm, aħsru riġlejkom u mbagħad bakru u morru għal triqatkom. U qalulu le, ngħaddu l-lejl fil-misraħ. U hu baqa' jissikkaħħom u huma l-wew lejn daru u marru għandu. U lestilhom ikla, ħmielhom ħobż bl-ħmira u kielu qabel ma raqdu n-nies tal-belt, in-nies tas-Sodoma, miż-żgħir sal-kbir il-poplu kollu minn kull naħa dawru d-dar u sejħu lil Lot u qalulu fejn huma n-nies li daħlu għandek il-lejla.
Taf li l-lum il-ġurnata għaw postijiet fid-dinja, mux fil-ġungla ta' fl-Afrika, jew fl-Indja, postijiet fl-Amerika, fl-Europa. Ira, assista toħroġ minn bil-barra wara ċertu ħin. Jekk intom ma tqumux issemgħu l-ħinkom Malta ħassir. Fejn huma n-nies li daħlu għandek il-lejla? Daw in-nies ta' Sodoma marru u fuq dar tal-Lod. Oħroġomna ħalli ninqdew bijhom. Ġifieri oħroġomna ħanamlu sess magħhom tfisser. Ġifieri daw qed jgħidu lil Lot dawk iż-żewġ nies li ġew għandek. Ġibhom tihomna ħalli nagħmlu orġi magħhom. Lot ħareġ għalihom ħdejn il-bib u għalaq il-bib warajh. U mbagħad qalilhom leħuti tagħmlux id-deni. Araw jiena għandi żewġ bniet li għadu ma rafhom ħadd, ġifieri għadhom verġni. Ħa noħroġhomkom it-tnejn u għamlu kull ma jogħġobkom fajnejkom. Di mhux għax Lot ma kienx jħobblu lidhom, imma f'dak il-kultura, f'dak il-kuntest kien qed tgħaddu żunur li inti jkollok mistednin u ma toħu ħsiebhom. Kien qed tgħaddu żunur li inti jkollok mistednin u ma titrattahomx għax kellu jemnu ħafna xejdu l-ħassa. Meta takkolji nies għandek hemm ospitalità. L-ospitalità. Infatti waħda mid-nubiet ta' Sodom kienet ukoll infatti ma kinux nies ospitabbli. Minflok jitfawhom ġo l-ħadell, jitfawhom ġo maqjel ta' ħmiġ, burdel. Imma lil dawn l-irġiel la tagħmluhom xejn, ġifieri in-nies ta' Sodom l-irġiel mhux in-nisa riedu lill-irġiel. Tafu x'ġara wara l-istorja tafuha. Issa daw kienu anġli. Fil-ktieb tal-Ġenesi kapitlu 6 tgħidlek l-anġli niżlu u għamlu sess man-nisa tal-bniedem. Sodoma daw ridu jagħmlu sess mal-anġli. ċertu ħafna teologu jemnu li wieħed minnhom kien Kristu, ta' wieħed minn dawn l-anġli. Antifani. Kif kien jidher Kristu qabel ma der fil-ġisem. Pre-incarnate Christ. Remember, Christ is eternal, but this is his pre-incarnate, ġifiri qader maħa ġisem. Meta saru daw il-ħmerijiet, mux ħmerijiet, dawn huma affarijiet diaboliċi. L-art titeżżes u l-ġudizzju tal-Alla jaqa'. U l-poplu tal-Alla ukoll ħajġi ġuddikat. Number one, għandna ħafna poplu tal-Alla għandhom aljenati. Aħna maħniex ħanġu ġudikati bħad-dinja, differenti, imma xorta ħanġu ġudikati. Għandek ħafna poplu tal-Alla jiġġieldu ma' xulxin, jajru lil xulxin, jitqabdu kontra xulxin. Illum xi ħadd ċempilli u qalli proset tal-programm. Qalli naqbel miegħek, qalli ma jiena Catholic. Qalli ewwel netlu xejn. Mbagħad wara qed isma' ħankellmek straight. Qedlu jieqaf oqgħod li jint Catholic. Qedlu dawn mhux issues ta' Catholic u ta' Protestant u ta' Evangel. Dawn huma issues aħna rridu nollu lil Kristu. U jħobb il-Kristu ta' ġifieri ma. Mhux qed ngħidlek li ma jħobbux, imma laqqas inti m'għandek toqgħod tolli lil River of Love. U laqqas ma toqgħod talli għax aħna Evangelicals jew għax aħna Pentecostals. Ma jfissru xejn. Aħna rridu nollu lil Ġesu Kristu u l-kelma tiegħu. Amen. Halleluja. Ħana tolbu. Jekk inti llum qiegħed hawn, skużawni jekk domt ħarir aktar. Jekk inti llum qiegħed hawn aħwa. Kemm hawn minnkom fimtu dak li titkellem fuq il-lejla? Hawn minnkom fimtu? Lesti li tagħmlu xi ħaġa fuq ma? Min kulat naturali, morali, spiritwali, ikdbu lill-ministri li suppost jirrappreżentawkom għax qed ngħidha pubblikament u qed ngħidha fin-nom tal-mijiet ta' nies li jiġu River of Love. L-inna aħna nħossuna bħalma jħossuhom madwar xi 25 knisja oħra evanġelika ġo pajjiżna ma nħossunix preżentati fil-Parlament.
Jekk intom vera temnu fl-ugwaljanza, intom tagħmlu xejn li lilna qed iġġelnu tħossuna b'xi mod importanti. Però Alla tagħna jiġġudikakom. Għax il-mulej jgħidlek jekk inti tmoss il-popri tiegħi, inti issa tmiss il-mimmi ta' għajnejja. Jekk inti llum ma nafx jekk hawn xi ġodda llejla, ma jekk inti llum ma jagħtaw l-ewwel darba u lesta tagħti ħajtek il-Ġesu għal idejk hawn xi ħadd jixtieq jagħti ħajtu l-Kristu llejla għall-ewwel darba ma nafx jekk hawnx ġodda, ejja nqumu bil-wifqa qahwa. U ħa nitolbu magħkom intom kollha li qed tissegwun fuq YouTube, Facebook u televiżjoni ejda tittalba warajja issa stess. Ejja nitolbu flimkien. Ejja nitolbu flimkien, nitolbu miegħi. Nixtieqkom li llejla namlu tolba ta' konsagrazzjoni. Ħa nitolbu lill-mulej biex, number 1, jiena u inti b'mod fuq livell individwali nikkonsagraw ħajjitna lill-mulej. Number 2, bħala familja River of Love, nikkonsagraw ħajjitna u fej il-missjoni tagħna lill-mulej. Number 3, bħala Kristjani f'dan il-pajjiż, nitolbu maħfra lill-mulej għadnu bitta artna, għadnu bitta pajjiżna. U nitolbu għal-mexxija tagħna. Nitolbu mija sa stess. Missi qadis. Mulej l-affarijiet li llum smajna, li qrajna u mal-kelma tiegħek. U mulej inti għandek miżura, għandek standard. U l-standard tiegħek ma jitbiddilx. Għalkemm inti paċenzjuż, Abba missier, imma aħna nafu li bħalma int għamilt ma' ċivilizzazzjonijiet oħra qabilna, pajjiżi oħra qabilna, ġenerazzjonijiet oħra qabilna, nafu li dan pajjiżna qed jipponta subajh f'għajnejk. U qed jisfidak. Mulej aħna nemmnu li f'pajjiżna għad hemm nies anke fil-Parlament li għandhom għarfien tiegħek u ma jibżgħu jitkellmu. Għandhom konoxxenza tiegħek imma jibżgħu isemmaw leħinhom għax jiġu bullijati, redikolati. Mulej itfa' l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuqhom. Ħajkunu vuċi għas-sewwa mulej. Ħajkunu vuċi ta' dak li huwa ġust, pur, qaddis u li joġob lilek mulej. Birek il-Prim Ministru, birek il-Ministru tal-Ġustizzja, tal-Edukazzjoni u itfa' fuqhom il-biża' tiegħek mulej. Birekhom għatihom il-kuraġġ. Mulej qaddis biex jagħmlu dak li hu sew, biex jifqu dak li huwa pervers. U l-ħażin ma jgħidulux tajjeb. Għalkemm aħna rridu nħobbu lil kulħadd u nitolbu għal kulħadd, imma inti tallimna noboqdu l-ħażen. Għax inti tobot il-ħażen mulej. Aħfrina d-nubitna u aħfrina fejn aħna konna stess. Għamilna kompromess. Aħfrina mulej fejn aħna konna cowards u ma tkellimniex. U ma semmajniex leħinna u ma qbiżniex għalik u ma konniex xida għalik. Imma bżajna nitkellmu għax bżajna li tilfu l-ġob, bżajna li tilfu l-ħbib, bżajna li niġu mkeċċija u majra. Mulej qaddis. Għamel li l-biża' tagħna lejk tkun ħafna ikbar mill-biża' tagħna lej il-bniedem. U illum mulej fuq livell individwali u fuq livell ta' familja River of Love u anka fuq livell ta' Kristjani f'pajjiżna. Nikkonsagraw ħajjitna għax nafu li għalkemm aħna qed ngħixu f'dan iż-żminijiet, aħna msejħin għal dan iż-żmien apposta għax hemm int fina, inti għażiltna, inti dliktna, inti tqawwina u inti magħna mulej. U bil-grazzja tiegħek u bil-qawwa tiegħek fina mulej aħna nkunu fidili lejk mulej. Anka fil-sija tal-prova. Grazzi mulej inti ma tiċħadniex taħfrina d-nubitna. U l-imħabba tiegħek tatina l-konfidenza, l-kuraġġ li nitkellmu bla tlaqliq, bla biża' mulej.
ħenna l-Malta mulej. Ħenn għal-pajjiżna. Aħfer il-gvern tagħna fejn għamel liġijiet u għet jikkonsidra liġijiet ta' abord, ta' eutanazja, ta' liġi tal-ugwaljanza li tneħħi id-dritt tal-għażla u tal-fema u tal-twemmin minn eluf ta' Maltin. U li jġib din il-pajjiż, pajjiż ta' dittatorjat, fejn inti għamiltna poplu liberu u tajtna l-ħelsin. Abba Messier, invadi il-Kamra tad-Deputati, invadi bil-qawwa tiegħek il-Parlament, invadi d-djar tagħna, żwiġijiet tagħna biex aħna nimxu fil-biża' tiegħek. Mulej qaddis il-konfidenza mhijiex fil-ġisem, imma nafu mulej li inti tammar fina. Fejn żbaljajna nitolbuk maħfra. Għajjimna mir-raqda spiritwali tagħna bħala poplu Malti wawċi. Biex daw l-affarijiet ma nħalluhomx għaddejjin qisu xejn u xejn. Imma nifqulhom bil-qawwa ta' Ġesu Kristu. U mulej ikollhom jitilqu l-barra minn pajjiżna. Mulej l-għadu uża l-Malta għax nemmen li ra il-potenzjal li dan il-pajjiż għandu jekk tużaħint għall-glorja tiegħek. Mulej saħħaħ il-Knisja tiegħek, qaqqad il-poplu tiegħek fi Kristu Ġesu biex aħna nkunu ħaġa waħda mhux taħt il-banner ta' Kattolku, laqqas Evangeliku jew Protestant, imma taħt il-banner tal-isem wieħed glorjuż Ġesu Kristu li inti tajt glorja u nur. Halleluja! Grazzi tal-ismajtna. Mulej din it-talba toħroġ minn qalbna u nemnu biħġarna li inti diġà qed taħdem f'isem Ġesu Kristu. Nagħtu glorja u nur u kulħadd jgħid halleluja. Halleluja! God bless you, YouTube viewers, Facebook, televizjoni, God bless you. Il-paċi ma'kom.